rċivejna multa assaġġ fuq liċenzja mhux imħallsa u din liċenzja mhux imħallsa l-multa kienet qiegħda taqbeż l-€2,000. Kienet qiegħda taqbeż l-€2,000 sew u kif rajta jiena bqajt ħares lejha bħala speċi multa ta' xiex. Din multa tirreferi għal xi 7-8 snin ilu. Dan il-ġuvni li tkellem ma' One News qed jirreferi għal multa li rċieva ħuh mingħand Transport Malta. Ħuh iżda ilu mejjed 3 snin. Kien skrappja xi karozza 8 snin ilu u di ġo Transport Malta qatt ma daħlet mid-dera u ħija apparti li kien għamel il-biċċa xogħol, ħija kien għamel 6 snin fi stat 3 snin fi stat veġetali u ilu 3 snin mejjed. Ġifieri tħossa. Il-ġuvni fisser x'ħasset il-familja tiegħu meta rċiviet din il-multa f'isem ħuh il-mejjed. Jiena għadni żgħir naf neħħendilja l-affarijiet, imma meta rajt il-lommi tieħu dak ix-xokk fiha bħal speċi qed tipprova tbatti, mhux tinsax ma tistax tinsa, tbatti mis-sitwazzjoni u tirċievi ittra l-fuqħija li weħel multa u ġiet għandi qalt li ħuk reġa' qam mhux oġġett sabiħ. Assolutament mhux oġġett sabiħ. U din irċivejniha fi żmien il-miliet u ħija miet fi żmien il-miliet. Jgħid li minkejja ċirkostanzi, il-familja tiegħu xorta kellha tħallas din il-multa. Jiena personalment ċempelt Transport Malta għedtilhom bil-problema u qalu li bil-fors trid titħallas. Bil-fors trid titħallas. Minn barra l-fatt li l-multa ngħatat lil xi ħadd li ilu 3 snin li miet, id-data fuq il-multa hija ħażina għaliex hija datata Novembru tal-2013.